Mis-6 ta' Ġunju se titneħħa d-distanza soċjali fiċ-ċentri fejn jieħdu ħsieb it-tfal. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fehn waqt sessjoni ta' interpellanzi parlamentari it-3 filgħaxija. Il-Ministru għas-Saħħa ħabbar ukoll li mis-6 ta' Ġunju tfal taħt 12 sena mhux se jkollhom aktar bżonn jippreżentaw test negattiv tal-PCR sabiex jitlu f'Malta. Fil-Parlament, Chris Fehn qal li dawn ir-restrizzjonijiet jistgħu jiġu rilaxxati għax is-sitwazzjoni tal-pandemija hija waħda stabbli u taħt kontroll. Dawn iż-żewġ miżuri li huma ftit minn dawn il-miżuri pjuttost żgħar imma li għadhom hemmhekk u għadhom fis-seħħ mis-6 ta' Ġunju li ġej mill-ewwel tnejn tax-xahar li ġej se jitneħħu wkoll biex bekk b'mod li huwa sikur għas-saħħa taċ-ċittadini tagħna inkomplu nneħħu r-restrizzjonijiet biex fil-verità kif qed jiġri llum ngħixu l-ħajja normali li aħna nafu qabel ma ġiet fuqna ma ġiet fuq id-dinja il-pandemija tal-COVID-19. Waqt l-istess seduta, il-Deputat Prim Ministru ħabbar ukoll li qabżu 22,000 persuna li għandhom il fuq minn 65 sena li ħadu it-tieni doża tal-booster tal-COVID. Huwa żied jgħid li aktar minn nofs dawk li diġà rċevew l-appuntament biex jieħdu it-tieni doża tal-booster aċċettaw li jieħdu din id-doża addizzjonali li tkompli s-saħħa l-immunità tagħhom. Intant fil-jiem li għaddew twildet l-ewwel tarbija b'riżultat ta' donazzjoni tal-isperma minn meta seħħet il-bidla fil-liġi fl-2018 l-hawn. Dan it-twelid kien riżultat ta' inseminazzjoni intrauterina. Waqt din is-seduta, id-Deputat Prim Ministru ta' aktar dettalji dwar ir-rapport annwali tal-Awtorità għall protezzjoni tal-embrjuni. Sena l-oħra kellna 9 każijiet fejn saru intrauterine insemination IUI bil-donor sperm. U minn daw, kif rapportat anka fil-rapport annwali tal-Awtorità tal-Embrjuni, tal-Protezzjoni tal-Embrjuni, ir-riżulta żewġ tqaliet, żewġ pregnancies u bi pjaċir ngħid illi f'dawn il-ġurnati li għaddew mhux se nispeċifika l-ġurnata apposta f'dawn il-ġurnati li għaddew kellna l-ewwel tarbija, l-ewwel wild illi twildet ġewwa pajjiżna b'donor sperm.